Il-flotta tal-Gozo Channel sa titla l-5 vapuri, 4 vapuri sa jkunu għan-nies u vapur ieħor sa jibda jintuża l-merkanzija. F'laqgħa mal-ġurnalisti fil-Ministeru ta' Għawdex il-Ministri Clint Camilleri, Silvio Xkembri u Chris Bonnet ħabbru li l-pjanu li tkattir fis-servizz tal-Gozo Channel jibda jingħata daqs 3 snin u nofs oħra. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega li 3 vapuri preżenti tal-Gozo Channel li jesaw 150 karozza l-wieħed sa jinżammu u l-Gvern sa jkompli investi fihom għax qal li huma f'qagħda tajba. Dawn intqal sa jsrilhom retrofitting. Minn issa l-qoddim ser nibdew bl-implementazzjoni ta' tal-pjan sabiex kif ħaddieħor kif gvernijiet preċedenti kif fil-passat ħasbu għal 50 sena li naħseb illum wasalna fl-aħħar tagħhom aħna llum qegħdin nippjanaw pjan għal 50 sena li ġejjin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li mal-flotta sa jiżdiedu 2 vapuri ġodda, wieħed jesa' 250 karozza u l-ieħor 75 vettura. Għandna diversi studji fejn irriżulta li inti madwar 40% tad-domanda tal-traġit bejn Malta u Għawdex tkun domanda li tirrikjedi inqas minn 75 karozza. Allora ma kienx jagħmel sens li jekk naħsbu fuq vapuri ġodda ikunu jikkejterjaw għal 150. Però mbagħad kollok perjodi żgħar ħafna li d-domanda hemmhekk tisplodi, ġeneralment jew kun hemm events jew long weekends jew nkella xi event partikolari ġewwa Għawdex. U allura ridna naħsbu għal dik id-domanda wkoll. Il-Ministru Xkembri qal ukoll is-servizz tal-merkanzija sa jibda jingħata bejn il-Port Ħieles u Ras Ħanżir f'Malta u l-Gżira Awċija. Sa dan it-tant żvela wkoll li sa toħroġ sejħa għal vapur Mikri b'ċans li jieħu post in-Nikolaws biex is-servizz jibqa' stabbli. In-Nikolaws jew il-vapur li sa jinkera floku sa jintuża bħala vapur tal-merkanzija. Dwar il-vapur tal-merkanzija, il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li l-pjanu li meta dan is-servizz jibda jipprovdi minn 2 vjaġġi sa 4 kuljum fissru bħala servizz li sa jġib ħafna ġid. X'il-mument li jibda il-vessel tal-kargo u l-vapur tal-kargo li se jitlaq mis-Sawt ta' Malta sa jkollok dawk il-vetturi li huma iktar minn 12 metru illi qegħdin nitkellmu fuq madwar 11,000 vjaġġ fis-sena, mhux se jkunu qed jużaw iktar il-Gozo Channel, mela ħajkun hemm iktar spazju għall-karozzi, iktar spazju għan-nies u ħajkun hemm inqas traffiku anke fit-toroq ta' Malta. Tħabbar ukoll li sa jiġi ingaġġat Naval Architect biex iservi ta' gwida dwar li m'għandhom ikunu l-aqwa tip ta' vapuri għal ħtiġijiet ta' pajjiżna. Intant it-3 ministri żvelaw ukoll li fil-jiem li ġejjin sa titnieda task force bilan li titjieb l-aċċessibilità fil-ports tal-Imġarr u f'żoni oħra f'Għawdex li jistgħu jservu bħala faċilitajiet għall konnettività ta' Għawdex.